Il-5 doni li Dunkarm jitlob fuqhom u għalihom fit-tieni strofa tal-Innu Malti huma id-den, il-ħniena, is-saħħa, l-għaqda u sliem. Fit-tieni riflessjoni nixtieq li nieqfu ftit naħsbu fuq id-don sabiħ tal-ħniena. Nisngħu ngħidu li l-ħniena hija l-qalba ta' dawn il-5 doni, għax il-ħniena, ir-rigal kbir ta' Alla, tagħmilna nixbħu tassew lil ħalliq tagħna. Kunu perfetti bħalma hu perfett missieri li hu fis-smewwiet li jidbat ix-xita fuq il-ħżiena u t-tajbin, itella x-xemx tiegħu fuq il-ħżiena u t-tajbin. Il-muliet jgħidilna l-imħabba tiegħek titkun imħabba ta' modrija, imħabba ta' kompassjoni, imħabba ta' tenerezza. Dan kollu jinġabar fil-kelma sabiħa ħniena li tħenna l dak li jkun, mhux biss li tgħinu meta jkun fil-bżonn, imma li l-atteġġjament tiegħek ikun dejjem li ħabbat qalb ma' l-proxmi tiegħek. Il-ħniena ta' minna verament għanin kemm għandna bżonn il-ħniena. Il-ħniena ma' nfusna, il-ħniena mal-ħolqien, il-ħniena mal-ġenerazzjonijiet futuri. Ejjew naħsbu wkoll li r-responsabilità li għandna hija mhux biss biex aħna nkunu ngħixu tajjeb imma li nieħdu ħsieb li min jiġi warajna ikollu l-frott tal-ħniena, tal-imħabba, tal-kura, tal-kompassjoni li nuru ma' xulxin, nuru mal-ħolqien u allura naħsbu wkoll f'min ġej warajna. Jiena nawgura li f'dan iż-żmien tar-Randan aħna nagħmlu l-esperjenza sabiħa tal-ħniena ta' Alla. Wara kollox is-sagrament tal-qrar huwa dan huwa s-sagrament tal-ħniena ta' Alla lina. U Ġesu jgħidilna jekk inti ma taħfirx lil ħuk, kif tista' tippretendi li Alla jaħfirlek? U din Ġesu jinsista ħafna fuqha, aħna nitolbu maħfra ta' dnubietna l-aħwa f'dan ir-Randan, ejjew nimpenjaw ruħna li naħfru lil xulxin, nuru ħniena ma' xulxin. L-għodwa tajba, nilqakom għal-qoddisa tal-lum immexxija minn Monsinjur Charles Cordina, il-Vigarju Episkopali tas-Segretarjat tad-Djakonija fl-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. F'isem Ġesu nagħtikom l-għodwa tajba u l-ġurnata tajba. Niftakru l-qegħdin f'dan iż-żmien speċjali tar-Randan, dan iż-żmien li ppreparana l din l-esperjenza sabiħa tal-imħabba tal-Alla. Meta ġie fostna, bata lina, mieta lina, però qama lina wkoll. Kemm grazzja kbira li aħna għandna dan Ġesu llum magħna wkoll f'din il-qudiesa. Jew niftħu qalbna lih, jew inħalluh jidħol fil-qalb u l-ħajja tagħna, ħalli jkunu li jiddiriġina fil-ħajja tagħna għall-ġid tagħna. Jew nagħtu bidu għal din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu, ngħidu grazzi lil Alla tal-li jħobbna daqshekk. Nitolbu ħjejna ħalli ngħixu ħajja tajba u nagħmlu għalhekk minn din il-ġurnata mument sabiħ ta' relazzjoni sabiħa bejna u bejn Alla. U jew nitolbuh ukoll jgħadirna fid-djufijiet tagħna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu.
Twarrab qatt minna mulej il-grazzja tiegħek li biha nagħtu ruħna għas-servizz imqaddes tiegħek u naqilgħu dejjem il-għajnuna tas-sema bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. F'dak iż-żmien Għażarija waqaf f'nofsinhar, fetaħ fommu u talab u qal: minħabba f'ismek la titlaqniex għal kollox, la tħassarx il-patt tiegħek, la twarrabx il-ħnina tiegħek minn fuqna. Minħabba f'Abram il-ħabib tiegħek u minħabba f'Iżrael il-qaddis tiegħek. Lilhom int kont wett nisel bla qatt, daqs il-kwikeb tas-sema u r-ramel ta' xatt il-baħar. Għax aħna mulej sirna liżgħar fost il-ġnus u minħabba fid-dnubietna illum aħna ċċekkinna fid-dinja kollha. U bħalissa la hemm iżjed prinċep, la profeta u lanqas mexxej. La hemm offerta tal-ħruq u lanqas sagrifiċċju, la offerta u lanqas inċens, u lanqas baqa' mkien fejn nofrulek l-ewwel frott tagħna jew fejn nitolbuk ħniena. Madana kollu b'qalbna niedma u ruħna mċekna, jalla nkunu ninoġbu quddiemek, qisna b'sagrifiċċji tal-ħruq ta' naċ u barrin, qisna beluf ta' ħrief imsemna. Ħajkun hekk illum is-sagrifiċċju tagħna quddiemek. U jalla nimxu għal kollox warajk, għax xejn ma jitħawdu dawk li jittamaw fik. U issa, b'qalbna kollha nimxu warajk, nibżgħu minnek u nfittxu lilek. Tuqqalniex wiċċna l-art, iżna ġib ruħek magħna skont il-ħlewwa u l-kobor tal-ħnina tiegħek. Eħlisna skont l-emejjel tiegħek tal-għaġeb u sebbaħ mulej lill-ismek. Din hi l-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Ftakar fil-ħniena u t-tieba tiegħek mulej, flimkien? Ftakar fil-ħniena u t-tieba tiegħek mulej. Triqatek mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni, għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Flimkien? Ftakar fil-ħniena u t-tieba tiegħek mulej. Ftakar fil-ħniena u t-tieba tiegħek, għax huma minn dejjem mulej. Int tajjeb mulej. Ftakar fija skont it-tieba tiegħek. Flimkien? Ftakar fil-ħniena u t-tieba tiegħek mulej. Tajjeb u sewwa l-mulej. Għalhekk juri triqtu lil-ħatja. Imexxi l-imsejkna fis-sewwa. Jgħallem l-fqajrin it-triq tiegħu. Flimkien? Ftakar fil-ħniena u t-tieba tiegħek mulej. Erġgħu duru lejja bqlubkom kollha, jgħid il-mulej, għax jiena twajjeb u ħanin. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Pietru resaq lejn Ġesu qallu mulej, xi kemm il-darba jrid jorqos nieħija biex jiena naħfirlu? Sa 7 darbiet? Wieġbu Ġesu, ma ngħidlek sa 7 darbiet, imma sa 77 darba. Għalhekk is-saltna ta' smewiet nistgħu nxebbħuha ma' wieħed sultan li rrid jagħmel il-kontijiet mal-qaddejja tiegħu. Kif beda jagħmel dan, ħadulu qudiemu wieħed li kellu jagħtih 10,000 talent. Billi ma kellux minn fejn iroddhomlu. Is-Sinjur ordna li jinbiegħu hu, martu u liedu u kull ma kellu, ħalli bekk jitħallas id-dejn.
Imma l-qaddej jinxteħed qudiemu jitolbu u jgħidlu: Sinjur, stabar ftit bija, kollox inrodlok. Is-Sinjur ġitu ħasra minn dak il-qaddej, batu u ħaffirlu dejnu. Mela dak il-qaddej joħroġ u jiltaqa' ma' wieħed minn sħabu li kellu jagħtih 100 dinar. Qabdu minn għonqu u beda jafsu. Ħallas dejnek qallu. Il-qaddej sieħbu jixteħed qudiemu jitolbu bil-ħniena u jgħidlu: Stabar ftit bija u nrodlok. Imma dak ma ridx jaf, mar xeħtu l-ħabs sa ma jrott kull ma kellu jagħtih. Sħabu l-qaddejja raw il-ġrajja kollha u sewdu qalbhom ħafna. Marru għand is-Sinjur tagħhom u tarfulu kull ma kien ġara. Imbagħad is-Sinjur bagħat għalih u qallu: Ja qaddej ħażin, meta jien ħfirtlek dak id-dejn kollu wara li tlabtni bil-ħniena, ma kienx imissek int ukoll tħenn għal sieħbek kif ħennejt jien għalik? U saħħan blaħrax is-Sinjur għalih u taħ f'idejn min jaħqru sa ma jrott kull ma kellu jagħtih. Hekk jagħmel lilkom missieri li hu fis-smewwiet jekk ma taħfrux lil xulxin minn qalbkom. Di li għadna kemm qrajna hija l-kelma tal-Mulej Ġesu. It-tifħir lilek Kristu. Hekk hija verament grazzja li niltaqgħu ma' Ġesu. Kemm hija grazzja li aħna Ġesu jista' kif qalu stess ikun id-dawl tagħna u fl-aktar partijiet diffiċli tal-ħajja tagħna. Pereżempju huwa Ġesu li jitkellem fuq id-batija, fuq il-mart, fuq il-mewt. U llum anke qed jitkellem fuq il-maħfra, suġġetti li mhumiex faċli, mhux biss titkellem fuqhom u iktar tgħixu. U għalhekk Ġesu jippreżenthom dawn ir-realtajiet bħalma qed jippreżenta llum il-maħfra, għax il-maħfra mhijiex suġġett ħafif. Żgur mhix suġġett ħafif, iktar u iktar. Meta tgħaddi minnha l-ħaġa li ħadd ieħor jagħmilek azzjoni jew b'kelma jew b'azzjoni li ssirlek li jweġġalek qalbek. U hemmhekk tinduna kemm mhix faċli li inti taħfer il-ħadd ieħor. Però s-sabiħu li din l-esperjenza tal-maħfra mhijiex xi ħaġa li kapaċi nġibha jien u tajjeb napprezzawha din. Din hija grazzja li jagħtina Alla jekk aħna nkunu fih. Aħna m'għandniex il-kapaċità, n-natura tagħna ma tagħtinix il-kapaċità li naħfru, imma Alla iva jagħtina l-kapaċità li nkunu bħalu. Għax is-sabiħ kif jgħidu ħafna anki orrif tal-Knisja, ħafna qaddisin, is-sabiħ ta' Alla, il-kobor tal-imħabba tiegħu qiegħda propju fil-maħfra tiegħu. Kien għalhekk li Ġesu minn Alla sar bniedem propju biex jiġi u jaħfrinna permezz tiegħu stess għax ibagħat hu għalina biex jaħfrinna id-nubiet tagħna u jagħtina l-ħajja. Naturalment jiena naħseb li waħda mill-affarijiet importanti l-ewwel nett li tkollna l-umiltà li nindunaw li kapaċi nisbaljaw. Aħna llum forsi ħafna drabi qed jiġrilna li mhux dejjem qed inkunu konxi li aħna nisbaljaw. Tantu hekk li waħda mill-affarijiet sfortunatament li naqset hija propju s-sagrament ta' rikonċiljazzjoni. Isna m'għadniex inħossu l-bżonn tiegħu. Għax ovvjament aħna qed inħossu li qed ngħixu wisq tajjeb. Li aħna u jalla nkunu tajbin, jalla. U jalla ma jkollniex nubiet. Imma l-fattu li aħna verament fil-ħajja tagħna il-ħin kollu nindunaw li kapaċi nisbaljaw. U s-sabiħ mhux għax tagħmel xi żbalji kbar, xi dnubiet kbar. Il-qaddisin, pereżempju, di waħda mill-affarijiet li nimpressjonak, il-qaddisin għax kienu qaddisin dejjem kienu jgħidu li huma mitinbin kbar u jagħmlu penitenzi kbar għalik. Il għaliex kienu jħossu l-inqas ħaġa x'inti bħal l-indafa din. Iktar ma tipprova tkun nadif, iktar tara l-ħmieġ. Meta ma tkunx nadif, tibqa' tgħix fil-ħmieġ u tibqa' fih raqqas tinduna. U għalhekk aħna kemm importanti li nkunu umli biżżejjed li narfu li aħna kapaċi nisbaljaw. Għax hekk allura nistgħu nduru lejn Alla u nitolbuh jaħfrinna. U għalhekk sabiħ meta aħna naċċettaw li nersqu lejn is-sagrament ta' rekonċiljazzjoni, għax dak il-ħin jiena qed nuża dan is-sagrament biex inġib dak li m'għandix. Nitlob lil Alla jtini l-qawwa fid-djufijiet tiegħi, fin-nuqqasijiet tiegħi. U s-sabiħ ukoll li barra li jien inkun umli u naċċetta li kapaċi nisbalja, din tgħinni wkoll biex jiena wkoll nader il-ħadd ieħor fid-djufijiet tiegħu.
Meta aħna ma nindunawx nisbaljaw, mbagħad nippretendu ħafna minn ħadd ieħor ukoll. Mentri jekk jien nkun kapaċi nisbalja u ninduna li kapaċi nisbalja, allura hemmhekk kapaċi ninduna wkoll li ħadd ieħor jista' jkun li jieħu żball bħali. U dak hu s-sabiħ f'din l-esperjenza tal-maħfra, fil-fatt għalhekk Ġesu poġġielna saħansitra fit-talba sabiħa tal-missiena, propju għax taqna ngħinu lil nfusna nindunaw li għandna bżonn il-maħfra tal-Alla frinna. Però kapaċi nindunaw ukoll li rridu naħfru lil ħadd ieħor, bħalma aħna nafru lill-oħrajn. Indunajna minn din l-istorja sabiħa li ġabilna Ġesu llum. Esperjenza ta' dan is-sultan li l-ewwel ħass għall-amministratur tiegħu għall-qaddej tiegħu minn ħafna dejn li kellu miegħu u ħafirhomlu. U għamilha din bl-iktar ħaġa sabiħa min-naħa tiegħu tas-sultan u ħafirlu, ħassa lieh, ħenna lieh. Id-dispjaċir anki tiegħu tas-sultan kien meta dan il-qaddej meta ħareġ minn qudiem is-sultan għadu kemm ġie maħfur u ħareġ u sab wieħed mill-qaddejja tiegħu li kellu jagħtih ftit fejn li kellu jagħtih u lis-sultan kellu jagħtih ftit wisq. Però ma rridx jaħfirlu. U hemmhekk is-sultan iddispjaċih. Il għaliex ma ħass li dan il-qaddej kellu jittratta hekk meta hu jaf kemm ġie maħfur. U għalhekk hemm sabiħa li aħna verament inħossu id-dispjaċir tan-nuqqasijiet tagħna u napprezzaw kemm Alla qed jaffrinna, ħalli aħna meta niltaqgħu mal-proxmu inkunu kapaċi wkoll nifhmu kemm kapaċi żbalja u kemm aħna nistgħu wkoll bħalma ġejna maħfurin anki naħfru ħadd ieħor. Ejjew verament dan ir-Randan nużaw dan iż-żmien li qed tagħtina l-Knisja biex nikbru nsaħħu lil nfusna f'din l-esperjenza sabiħa tal-ħnina u tal-ħnina tal-Alla u tagħna lejn l-oħrajn. Kemm sabiħa li anki dan iż-żmien li fih aħna normalment nippruvaw niċċaħdu minn ċertu affarijiet biex nikbru fl-esperjenza tat-tajjeb, il-maħfra tista' tkun waħda minn dawn iċ-ċaħdiet. Kemm hija grazzja li nitlob anki llum li verament naħfer il-min jonqosni. Ninsabu fil-preżenza ta' Alla dan Alla li jħobbna li jixtieqilna l-ġid u nduru lejh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbijiet tagħna. Nitolbu l-ewwel nett għalina l-insara. Ħalli nużaw tajjeb dan iż-żmien tar-Randan biex nikbru u nsaħħu r-relazzjoni tagħna ma' Alla u tgħinna immorru fil-fond ta' din l-esperjenza. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal min weġġana, għal min offendina. Għatih mulej il-maħfra tiegħek u għatih il-barka tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li qed ibatu biex jaħfru, biex tagħtihom il-qawwa li jagħmlu dan il-pass, ħalli anki huma jsibu il-paċi f'qalbhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li bħalissa jinsabu muġuha, inkwitati, morda. Nitolbuk mulej li tieħu ħsiebhom, tħarishom u tagħtihom l-għajnuna kollha tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll. Ħalli nikbru f'din l-esperjenza ta' Alla fil-ħajja tagħna. Ħalli nsaħħuha matul dan iż-żmien ta' Randan u ngħinu lil nfusna biex intejbu il-kwalità tal-ħajja tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Induru lejn il-Madonna li ilhom tagħna l-koll u nitolbu għatieħu ħsieb tagħna u tal-proxmu kollu tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqassa kollha tiegħu. Nitolbuk mulej biex il-vittma tas-salvazzjoni li sejrin nofrulek tnaddafna minn ħtijietna u taqlalna l-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullu mkien ngħidulek grazzi. Int tas-saħħa tagħna u wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħna għażiltilna dan iż-żmien tar-randan biex fih nfittxu nilħallu minn kull ġibda ħasina u niqdew bil-ġid li għaddi, hekk li iżjed nintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb ngħidulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawwiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ogħla tas-smawwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-ogħla tas-smawwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirraħi ħibati ħal-ħobs, radlek il-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla għal-kalċi, reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra tad-dnubit. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dalli għanna fostna huwa Ġesu li bent Alla li bimħabba qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr, għax oġbok tilqana u l-quddimek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li neħdu sem il-ġisem u mid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, ħaqqada fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu mal-isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u l-imamdin kollha. Ftakar mulej fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. Ftakar ukoll mulej fir-ruħ tal-Arċisqof Merċieqa li llum qed nagħmlu l-anniversarju mill-mewt tiegħu. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-seb tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbuk, għad lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja
għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kemm sabiħa li nistgħu npoġġu l-fiduċja tagħna f'dan Alla l-Missier li jħobbna u li jixtieqilna ġid. Ejjew nagħmlu dan bit-talba li għallimna Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ejda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-biġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nofru lil xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek frit minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu li qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Ħenina aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun fiha. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. It-qalbina mqazza li għadna kemm għamilna mulej tatina l-ħajja, issaffina minn ħtijietna u tħarisna minn kull ħażen. Bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberkna Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbierku lil-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum.
It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u natu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ħlesina u qaf magħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santisma urina li inti jomna lik ismat talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna ħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erbieħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu mar fil-ġnien ta' Ġetsemani u hemmhekk ereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. U la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla itlob għalina mitinbin
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek imbark inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santisma urina li inti omna għalik isma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi offrinna d-nubitna ħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenera kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-tbatija. Meta l-sidna Ġesu rabtuh ma' kolonna u sawtuh. Bissierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semejn u fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek imbark inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek imbark inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek imbark inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek imbark inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek imbark inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek imbark inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek imbark inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek imbark inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek imbark inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek imbark inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santisma uri li inti omna għalik isma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi offrinna d-nubitna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-tbatija meta l-sidna Ġesu poġġowlu fuq rasu kuruna tax-xewk. Bissierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semejn u fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek imbark inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek imbark inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek imbark inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek imbark inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek imbark inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana. Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubitna, eħlisna mid-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru tal-batija meta l-sidna Ġesu qabbew blewta tas-salib. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semejn u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja, amen. Slima lik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, imbarkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, imbarkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, imbarkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, imbarkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, imbarkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slima amen. lik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, imbarkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, imbarkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, imbarkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slima amen. lik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, imbarkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slima amen. lik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, imbarkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja l-Missier, l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubitna, eħlisna mid-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tal-batija, meta sidna Ġesu miet imsallab fuq is-salib. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semejn u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina
u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħilisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u ta' matana. Slim għalik li kienajtu li xaħna turufnatu li teva. Dilek nitnedu, aħna nibku nofu f'dan għal-wid ta' dmuħ. Ija mela fuka ta' tana, dawalina u kalajniti jek tal-ħnina. Urina wara dan it-turfnament, l-ġesu frott imbirek tal-ġuftijek, u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, bis-siena li jinti fis-smawit, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli tritint kif fis-semejt u fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberkin di fost nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għal-relwieħ tal-purgatorju, għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililu. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal Missier etern Alla. Henna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis Alla. Henna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om bil-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob Om għalina. li tistħoq li mħabba. Itlob għalina. Om tal-ħaġeb. Itlob għalina. Om tal-parilit tajjeb. Itlob għalina. Om ta' minn ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' minn salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' dusija. Itlob Tron għalina. tal-erf.
Itlob bidu għalina. tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. ammara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. ammara ta' kull grazzja, Itlob għalina. ammara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Avorju, Itlob għalina. dar tad-deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-mitimbin, Itlob għalina. farax tal-immigranti, Itlob għalina. farax tal-mniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultan tal-anġli, Itlob għalina. sultan tal-patriarki, Itlob għalina. sultan tal-profeti, Itlob għalina. sultan tal-apostli, Itlob għalina. sultan tal-martri, Itlob għalina. sultan tal-konfessuri, Itlob għalina. sultan tal-verġni, Itlob għalina. sultan tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultan amnista minn l-ewwel ħtija, Itlob għalina. sultan amtella s-sema, Itlob għalina. sultan tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. sultan tal-familja, Itlob għalina. sultan tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddejja tijek muli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fil-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irasnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern l-xhidan u l-ispirti ħażina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarriż tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija lilek fdalek lill-libnu. Fik Marija edet il-fiduċa tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi, kun missier għalina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denin. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastjan Martri, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Pawl Bissirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intkom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġir ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak repetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Nkun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Omm, imbirek San Ġusepp għal-us kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.